Fl-aħħar ġimgħa ingħataw 1,700 u multa brabta ma' ksur ta' direttivi tal-awtoritajiet sabiex titrażżan l-imxija. Dawn il-multi inħarġu mill-Pulizija flimkien ma' uffiċjali ta' Transport Malta, uffiċjali mill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu u mid-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali. Fost dawk li ngħataw multa kien hemm kważi 1,450 persuna ngħataw multa x'ma libsux il-maskra. Waqt li nħarġu 180 multa hekk kif kienu fi grupp ta' iżjed minn 4 persuni. 71 multa ingħataw minħabba ksur ta' regolamenti għall-istabbilimenti jew minħabba organizzazzjoni ta' avveniment mhux permessi skont l-avviż legali maħruġ mill-awtoritajiet, inkluż ġewwa djar residenzjali. Minn dawn il-multi kollha, 750 multa ingħataw minn uffiċjali tal-Korp tal-Pulizija. Intant minn 3091 ispezzjoni li saru matul dawn l-aħħar 7 ijiem instab li kien hemm 4 persuni li kisru regolamenti tal-kwarantina.